Il-Gżejjer ta' San Paolo li rdumijiet miċ-ċumnija sax-xaqqa fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż ġew iddikjarati uffiċjalment bħala żoni ta' protezzjoni speċjali u b'hekk saħħew il-pożizzjoni eżistenti tagħhom bħala żoni speċjali ta' konservazzjoni. Din id-dikjarazzjoni tagħti liż-żewġ siti salvagwardji legali aktar b'saħħithom biex jipproteġu l-ħajja selvaġġa, l-abitati u l-pajsaġġi naturali. B'kollox żdiedu 1.25 miljun metru kwadru ieħor mal-lista ta' żoni ta' protezzjoni speċjali tal-pajjiż, daqs ta' madwar 175 ground tal-futbol. Dan ġie spjegat waqt sessjoni edukattiva fi ġnien Spencer fil-Marsa, flimkien mal-istudenti tal-iskel sekondarji, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi Lera u l-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. L-istudenti ħadu sehem f'attivitajiet differenti fejn saru jafu aktar dwar kif taħdem il-protezzjoni ambjentali fil-prattika u kif tiġi implementata madwar il-Gżejjer biex jiġi żgurat li l-ispeċi u l-abitati vulnerabbli jirċievu l-attenzjoni u l-kura li għandhom bżonn. In-nies dan iż-żmien ma jafux x'qed jiġri għaliex huma daqshekk importanti dawn il-pjanti u ma jafux il-benefiċċji tagħhom ukoll. Għamilna attività dwar żewġ siti, il-Buskett u l-Għadira. Tallimna ħafna fuq ispeċi tan-newali u dwar il-pjanti li joqogħdu f'dawn is-siti. Darren Stephens, id-direttur għall-Ambjent u Riżorsi fi ħdan Lera, irrimarka li l-awtorità tibqa' impenjata li taħdem mill-qrib ma' kull entità relevanti, NGOs u l-pubbliku biex tiżgura l-implementazzjoni effettiva ta' dawn il-miżuri.